F'Awwissu li għadda żaru pajjiżna 65,715 turist iżjed mix-xahar ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet kif f'Awwissu ġew f'Malta 114,458 turist. Dan filwaqt li f'Lulju meta fetaħ l-ajruport tat-turisti ġew inqas minn nofs ta' dak li ġie f'Lulju, jiġifieri 48,743 turist. In-nefqa tat-turisti li ġew f'pajjiżna fit-8 xahar tas-sena wkoll kienet ferm iżjed minn dik f'Lulju. Fil-fatt din kważi triplat fejn filwaqt li f'Lulju n-nefqa tat-turisti f'Malta kienet ta' 33,800,000 euro, f'Awwissu din telet għal 94,600,000 euro. Il-maġġoranza assoluta tat-turisti ġew f'pajjiżna bl-ajru. Fil-fatt 112,051 turist ġew bl-ajruplan filwaqt li kienu 2,407 turisti li ġew bil-baħar. Wieħed irid jikkonsidra li l-ewwel cruise liner daħal f'pajjiżna wara l-imxija fil-21 ta' Awwissu. Il-biċċa l-kbira tat-turisti li rifsu artna kienu pjuttost żgħażagħ hekk kif kienu jgħoddu bejn il-25 u l-40 sena. L-aktar ammont ta' turisti li ġew f'Awwissu ta' din is-sena kienu ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, iżda kien hemm kważi 29,000 turist li kienu ġejjin minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. Il-maġġoranza tat turisti ġew għal btala bi ftit aktar minn 2,300 turist ġew fuq xogħol. 3/4 tat-turisti li ġew f'Malta qattaw f'pajjiżna 7 iljeli jew aktar. Fil-fatt dawn it-turisti kienu jgħoddu għal 76,103. Ftit iktar minn nofs it-turisti li ġew f'Malta għadu f'lukandi, b'oħrajn għadu fi proprjetà mikrija. L-akbar suq tat-turisti f'Malta kien ir-Renju Unit. Minn hemm ġew kważi 25,000 turist li jfisser żieda ta' aktar minn 20,000 turist mir-Renju Unit fuq ix-xahar ta' qabel. Pajjiżi oħra li minnhom ġew ħafna turisti kienu l-Italja, Franza u l-Ġermanja. In-numru ta' turisti minn dawn il-pajjiżi jisboq ferm meta jitqabbel bejn Awwissu u Lulju li għadda. Intant in-numru tal-jieli li qattaw it-turisti f'Awwissu rdoppja meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Fil-waqt li f'Awwissu dawn kienu jgħoddu għal 1,075,823, f'Lulju li l-jieli laħqu il-596,139.